Indiċi tal-prezzijiet tad-djar madwar id-dinja juru li l-valur tal-proprjetà f'Malta irreġistra l-ogħla gwadan fil-prezzijiet tal-proprjetà madwar id-dinja. L-indiċi ppubblikat minn Knight Frank LLP, l-akbar aġenzija fid-dinja dwar is-suq tal-proprjetà, kejjel iċ-ċaqliq fil-prezzijiet tas-suq tal-proprjetà madwar id-dinja bejn April u Ġunju illi għadda. Ingħad li Malta qelbet lil Hong Kong bil-valur tal-proprjetà residenzjali jiżdied bi 17%. L-indiċi attribwixxu dawn iż-żidiet għan-nuqqas ta' proprjetà disponibbli f'Malta flimkien ma' ekonomija b'saħħitha li kibret b'6.6% matul is-sena li għaddiet, flimkien ma' industrija teknoloġika li qed tkompli żżid id-domanda għal proprjetà f'pajjiżna. Ir-rapport qal li Malta qabżet lil Hong Kong li għandha l-aktar suq tal-proprjetà fid-dinja mhux affordabbli. Fil-fatt, għall-ewwel darba wara 10 snin Hong Kong ġiet ikklassifikata fit-tieni post b'żidiet fil-prezzijiet ta' 16%. Ir-rapport jgħid li Hong Kong kien ilu jirreġistra l-ogħla żidiet fil-prezzijiet fid-dinja sa mill-2009 u li l-prezzijiet mistennija jibqgħu stabbli minħabba żieda li jista' jkun hemm fl-imaxxijiet. Wara Malta u Hong Kong, l-indiċi ta' Knight Frank li jiġbor fih 57 pajjiż isegwu l-Latvja, is-Slovenja u l-Ungerija li rreġistraw żieda ta' iktar minn 10%. Mill-banda l-oħra, il-prezzijiet fl-Ukrajna, il-Peru u l-Arabja Sawdija irreġistraw l-ikbar tnaqqis.